żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin ta' maskiħa l-qalbna għal sa ma jasal il-fedej. Idnu beva l-eden għal-ed bib il-ġenna mil-ġdid ftaħ tal-mulejja u nil-qaddejja l-għadu tana jien it-tirbat. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin ta' maskiħa l-qalbna għal sa ma jasal il-fedej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum hija ġurnata speċjali ħafna għalina f'dan is-santwarju. 92 sena ilu kien hawn festa kbira, kienet spiċċa l-bini tal-Knisja u ġie isqof biex jikkonsagra. Eżis ħut iktaraw is-slaleb tal-konsagrazzjoni li qegħdin jixelu illum ix-slaleb li rappreżentaw it-12 l-Apostlu u x'hekk li ġeneralment ikunu maħlin mal-pilastri tal-Knisja li jridu jgħidulna hekk kif il-Knisja tistrieħ tkun soda mibnija fuq il-pilastri tagħha il-fidi tagħna hija soda mibnija fuq it-tagħlim tal-Apostli li jgħixu ma' Ġesu, rawħ ibati, rawħ iqum mill-imwiet, ibati u jmut fuq is-salib, rawħ iqum mill-mewt u niżel fuqhom l-Ispiritu Santu fejn il-50 u mbagħad xterdu mad-dinja kollha. Hija din il-fidi li qegħdin eżis ħuti niċċelebraw b'ferħ kbir u nippreparaw għal festa tant għażiża u tant kbira tal-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Jalla eżis ħuti narfu dejjem aktar kemm għandna bżonnu lil Ġesu, kemm mingħajru m'aħna xejn, kemm mingħajru ma nistgħux insibu l-ferħ veru fil-qalb tagħna, kemm mingħajru fuq kollox eżis ħuti maħniex kapaċi nħobbu lil xulxejn, maħniex kapaċi ngawdu l-imħabba, żbuħija tal-imħabba eżis ħuti. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din il-qudiesa għażiża tal-lum billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulejja għal ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt milijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Eżis ħuti min jaf kemm barkiet u grazzi ħarġu minn das-santwarju, eżis ħuti. Alla biss jaf. Kemm għandna x'ngħidulu grazzi u nfaħruh lil Alla tagħna għal grazzja tant kbira li tagħna f'dan is-santwarju għażiż. Wejju nfaħruh bil-qalb u nroddulu ħajr billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejn noffru da s-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Joe Bonello, Katie Cortis u Doris Vella. Nitolbu. O Alla, int ta' kull sena
tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju u ara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi minn naħa tal-lemin tal-adba u qalli: dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba, u meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix u jkun hemm kottra kbira ta' ħut, għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma, l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott, il-waraq tagħhom ma jitbielx, il-frott tagħhom ma jonqos, kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-waraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Tifraħ il-belt ta' Alla. Ken u qawwa hu Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art tirtriet jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu il-belt ta' Alla. L-amara qaddisa tal-għoli, hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejje waraw x'għamel il-mulej, emmejjel tal-għaġeb fuq l-art. Tifraħ il-belt ta' Alla. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawla Apostol Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla, bħala bennej għaqli, jiena qed il-pedament. Ħaddieħor jibni fuqu, imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li ġat qiegħed, u dan hu Ġesu Kristu. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jagħmar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddis hu it-tempju ta' Alla li huwa intom. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Għażilt u għaddist din id-dar, jgħid il-mulej, biex ismi jkun fija għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Kien qorob lejt tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ
u ħamiem. U min kien bil-qiegħda isarra fil-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jisarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lill-bejjija tal-ħamiem qalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmlu wiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu, x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom, ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu, dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se ttellgħu fi 3 ijiem. Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għal festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Qogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir eżisħuti. Interessanti ħafna eżisħuti l-istorja tat-Tempju ta' Ġerusalemm, mhux hekk il-Lut kellhom is-sinagogi fejn jiltaqgħu nhar ta' Sibt, però għalihom it-Tempju kienet id-dar ta' Alla, letteralment kienu jemmnu li hija d-dar fejn jagħmar Alla u kien l-iktar post importanti għalihom. Kien imbena mis-Sultan Salamon u xek xi 900 sena jew ftit iżjed qabel Kristu. Is-Sultan David xtaq jibnieh, ħejja kollox u ibnu bnieh. Dan it-tempju ġarrab kemm il-darba xek iġġarraf fl-eżilju tal-Babilonja u jerġa' jinbena u l-aħħar li kien tkabbar naqra sew kien fi żmien is-Sultan Erodi u xek ftit qabel ma wieħed jieħol it-twerid ta' Ġesu ma wieħed ieħor. Erodi dak li kien sultan fit-twerid ta' Ġesu qatel innoċenti biex niftehmu kien kabbar it-tempju u mbagħad tfarrak għal kollox l-aħħar darba meta r-Rumani jattakkaw lil Ġerusalem u jeqirdu l-poplu ta' Iżrael fis-sena 70. U xek min imur Ġerusalem għadu jista' jara il-fdalijiet tiegħu fejn kien mibni it-tempju ta' Ġerusalem. Ma nafx tajtux każ l-ewwel qari tal-lum ta' Eżekjel. Eżekjel jara dera sabiħa immens d-dera. Jara d-dera u l-anġlu jmexxih jieħdu fuq l-adba tat-tempju tan-naħa tal-lemin li tħares lejn il-vant u jara l-ilma ħireġ. U l-ewwel l-ilma kienu laħħaqlu salakiesi, imbagħad jimxi mhix oħra u l-ilma jiġi sal-kub tejħu jimxi mhix oħra u l-ilma jiġi saqaddu u mbagħad jiġi xmara kbira li tittewm biex taqsama. Xi fisser dan kollu eżisħuti? Xi fisser dan l-ilma li iktar ma jixteret iktar jikber l-ilma? Bil-maqlub jiġri fin-natura l-ilma jonqos x'in ix-xerdux hekk. Imma mhux hekk l-ilma li joħroġ mill-adba tat-tempju għax dak jirrappreżenta lil Ġesu. U dak l-ilma huwa l-ilma ħiereġ mhux mit-tempju ta' Ġerusalem ma mill-kustat tiegħu. L-ilma li jurina kemm kbira l-imħabba tal-Alla għalina eżisħuti u hekk. Dik l-imħabba li iktar ma tixteret, iktar tikber, iktar ma nxerduha u xek. L-imħabba tal-Alla li jissu għad-dover tagħna li nwasluha kull fejn inkunu l-imħabba tal-Alla. Eżisħuti din issir xmara ta' mħabba tal-Alla. Eżisħuti minna l-ewwel sejħa li tagħmlilna l-qari tal-lum hija u xek nagħmlu esperjenza kemm Alla jħobbna. Dan huwa l-miljiet ta' Għallek ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini jgħidilna San Pawl. Il-Vanġelu mbagħad isemmilna li t-tempju ta' Ġerusalem ovvjament huwa Ġesu li jkeċċihom mit-tempju, però mbagħad tiftakrux qalilhom u xek ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. U ir-riflessjoni li għamlilna San Ġwan u kien qed jitkellem mhux mit-tempju ta' Ġerusalem issa, it-tempju tal-ġisem tiegħu. U xek għaliex it-tempju fejn jagħmar Alla mhux it-tempju ta' Ġerusalem ma' Ġesu. Il-persuna tiegħu huwa propju Alla magħmul bniedem, Alla f'nofsna. Mhux it-tempju fejn jagħmar Alla imma Alla nnifsu. Dak li twieled f'Ġerusalem tarbija ċkejkna
U Alla mamul bniedem għalina, Alla li rrid jersaq lejna. U San Pawli semmilna t-tielet tempju issa. It-tielet tempju. Xejdinna, ara, intom il-bini ta' Alla, mbagħad iktar l-isfel, ma tafux li intom it-tempju ta' Alla. Eżis hu tiġu kull wieħed waħda minna. Aħna maħluqin ġbija tal-Alla, aħna mamdejn f'Ġesu, allura Ġesu jgħammar fina, aħna t-tempju ta' Alla. U jgħidilna għax għaddej suxek, jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax għaddej su t-tempju ta' Alla li huwa intkom. Aħna nemnu l-aħna t-tempju ta' Alla Żisħuti. Li fina jgħammar Alla, li f'kull persuna jgħammar Alla. Kif nittrattaw il-xulxejn, Żisħuti? Jiena nifhem li dak li nagħmel lill-ajri nemnu dan tajjeb jew ħażin. Qed nagħmlu mhux biss il-ajri, imma qed nagħmlu lil Alla. Kif nuża l-sieni, Żisħuti, kif nitkellem mal-oħrajn, kemm nurjhom imħabba u rispett. Ejjew Żisħuti llum. Niftakru l-ewwel nett nagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-Alla, dak li l-maħirex mill-kustat ta' Ġesu, di-xmara tal-imħabba li tilħaq il-bnedmin kollha t-tieni. Din ix-xmara ta' mħabba tilħaq il-qofol tagħha f'Ġesu, dak li se jitwielet għalina. U t-tielet, illum Ġesu u xek jinsab ġo fina. Santa Teresa ta' Kalkutta li kienet tgħid, Ġesu jinsab fit-tabernaklu, imma l-iktar tabernaklu li jixtieq ikun fih Ġesu huwa l-qalb tagħna. Li nfittxu li nirċevuh ġo fina u nħossuna l-aħna tempji tiegħu u allura qed isejħilna biex inwassluh hemm kull fejn inkunu. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' biex ma ninsewhomx dawn it-tliet tempji. It-tempju li huwa lil maħierex mill-kustat ta' Ġesu li mħabba tal-Alla, Ġesu li huwa t-tempju veru ta' Alla u xek. U li huwa aħna l-aħna t-tempju ħaj ta' Alla illum. U l-Alla irid ta' bil-ħaq jgħix fina u jkun preżenti fid-dinja tagħna permezz tagħna. Ħanqmu bil-wieqfa Żisħuti llum kif qedtilkom mhux hekk hija għalina solennità, festa kbira, walakin faħru lil Alla bil-qalb billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn l-mwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies bħala ġebel ħaj mibnija fuq pedament sod li hu Kristu l-mulej. Nitolbu l-Missier li jista' kollox biex jieqaf mal-Knisja tiegħu waqt li nistqarru it-twemmin tagħna fil-misteru tagħha billi ngħidu din hi id-dar ta' Alla u l-bieb tas-sema. Nitolbu. Missier Qaddejs, naddaf l-għalqa ta' dwieli tiegħek li l-Knisja, ħarisa, saħħaħa, wettaqa biex ixxerret il-frijaj tagħha sat-truf tad-dinja għax mulej dinej id-dar ta' Alla u l-bieb tas-sema. Orajta dejjem, ħares il-merħla tiegħek u ġbor fija l-bnedmin kollha tad-dinja li jinsabu mxerdejn qishom naċ bla raj għax mulej dinej id-dar ta' Alla u Alla ħanejn eħles il-Knisja tiegħek minn kull tinġejs tad-dinja biex tidher quddiemek sabiħa bl-ebda teba u tikmixa mingħajr għajb u xejn minn dan għax mulej dinej id-dar ta' Alla u l-bieb tas-sem. Missier l-għerf bibnek Ġesu, inti nsab fostna għax aħna nġbarna f'ismek. Isma' t-talb li qed nagħmlulek hawn flimkien għax mulej dinej id-dar ta' Alla
Dan it-tempju għażiż tagħna das-santwarju ta' Pinu, ta' bilħaq minn l-għadba tiegħu toħroġ ix-xmara tal-grazzja u tal-imħabba tal-Eżis Ħutej. Min jaf kemm grazzi sewwa fuqna u fuq tant bnedmejn il-mulej minn dan it-tempju għażiż, kemm għandna x'ngħidulu grazzi. Grazzi mulej, grazzi lill-Om tagħna Marija. U nafdaw fidejkom it-talb tagħna, talba mħeġġa, nofru għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk kollha li jeħtieġu ta' talba speċjali bħalissa, u speċjali persuni qed ibatu minn mart mentali, minn depression, minn xi mument mudlan fil-ħajja. Nitolbu għal dawk kollha li jieħdu ħsieb u jaħdmu ma' persuni vulnerabbli Eżis Ħutej, u dawk kollha li jtolbuna nitolbu għalihom. Nitolbu għax-xita mulej, dit-talba tagħna, dat-talbit tagħna f'dawn fidejn l-Om tagħna tas-sema, u fuq kollox xita ta' grazzja mis-sema, fuq pajjiżna, f'dan iż-żmien għażiż, fuq id-dinja tagħna mifnija mill-gwerer, mill-vjolenza, mill-mart, mill-faqar, minn tant inġustizzji Eżis Ħutej. Mulej, hemm fejn kotor id-nub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Ħadd inżel bħax-xita il-grazzja tiegħek fuq id-dinja f'dan iż-żmien tant għażiż tal-Avvent, l-aħħar żmien tal-Avvent, issa daqt nibdewh il-ħadd li ġej nibdew in-novena kalla jrid. Hekk mulej nitolbuk ibad fuqna ix-xita tal-grazzja tiegħek fiskiet. Nafdaw fidejn l-Om tagħna tas-sema il-tal personali tagħna. Mulej Alla tagħna, is-sema u l-art ma jesewkx, imma tagħmmar f'bini tal-ġebel fejn jissejjaħ l-isem qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek minn dan l-imkien u qaddisna bil-barka tiegħek ħankunu dejjem it-tempju qaddejs fejn tagħmmar int bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sen fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-medmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dunub tiegħi neħħili. Itolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna u nfakru l-jum li fi ħoġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija. Nitolbuk tagħmel li aħna stess nkunu offerta li dejjem toġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Intajtna li nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqaf ix-xerret il-grazzji fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk u b'mod tal-għaġeb f'din id-dar. Tatina ħjiel tax-xirka qaddisa tiegħek magħna li sseħħ bejk f'dan il-post ikkonsagrat għalik. Għax hawn inti tibni it-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel li l-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u timbena f'ġisem il-mulej sa ma narawha mitmuma fis-sliem bħala l-belt il-qaddisa Ġerusalemm tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kotra tal-qtajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk u nberkuk, insebħuk u ntennulek bil-qalb. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Joe Bonello, Katy Cortez u Doris Vella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha Santa Luċija, Verġni u Martri l-lum il-festa tagħha u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Tafu x'inhi l-iktar ħaġa importanti tal-ħajja eżisuti? L-iktar ħaġa importanti fil-ħajja dik il-ħaġa li ma tispiċċax. Dik il-ħaġa laqqas il-mewt ma tifridna minnha. F'kelma waħda l-imħabba. Li nagħmlu esperjenza tal-imħabba t'Alla u li nħobbu lil xulxejn. Min jitkollu kollox u jitlef dawn, tilef kollox. Min għandu ħafna affarijiet naqsin fil-ħajja, imma għandu l-imħabba tal-law tal-proxmu, għandu kollox eżiskuti. Danu l-ferħ veru, danu l-ferħ li ġibilna Ġesu. Ejja għalek bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna b'xewqa li dit-talba ngħixuha, ngħixu ta' tawli tal-aħwa ta' xulxejn. Kull jum ta' ħajjitna ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritend kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx, jitron tas-sema ħalli u ejja ammar fina biex teret ladu ħajjen li darba daħaqina. Ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx, għaxuna qed titniet bħal-arta li kaċċana, ċibilna l-paċi miegħek biex ferħanin tarana. Ejja mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ejjejdilek u sħana tali mħabba flok ħriqi l-estejnilek. Ejja mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. U jistennewk hawn magħna Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek mill-ġdid l-għadja smewwija. Ejja mulej, ejja la dumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx.
Ejjew illum ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għalkemm grazzi sewwa b'fuqna minn dan il-post ta' għażiż u li forsi mhux dejjem u x'hekk ikkoperajna mal-grazzja ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Għati Mulej lil poplu qaddis tiegħek il-frott tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristu Siedna. Eżis Ħuti nixtieq issa ngħid tliet Ave Marijiet lil Omna Marija kif talbitna permezz ta' Karmni Grim Omna Marija stess. Tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar u nixtieq nofrihom mod speċjali għal Malta u għawdex tagħna, għal Maltin u l-Awċin kollha biex dik is-sejħa li għamlet in-Omna Marija ejja ħatlaqqana ma' Ġesu, ħalli timlina bil-grazzi tal-imħabba ta' Alla, ħalli ddewwaqna l-ħniena ta' Alla li tant neħtieġuha nibqgħu nisimgħuha, mod speċjali nofruhom għal dawk li forsi dbedu xi ftit u x'hekk, dawk li m'għandhomx ħsieb li għal dal-miliet jiċċelebraw flimkien ma' Ġesu permezz ta' qrar u quddiesa u tqarbin Eżis Ħuti. Għalhekk ejjew nofruha dit talba tagħna biex il-kol kemm aħna Malti u Mawċin nibqgħu nisimgħu dik lejja ta' Omna Marija minn dal-post tant għażiż. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, il-mulej ma'kom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.